Il-familja ta' Miriam Paċ li mietet mirduma f'dara stess f'Marzu tas-sena l-oħra qalet li qiegħed ma suġġeriet pena ta' ħabs għal akkużati mixlija bil-qtil involontarju tal-omm ta' 54 sena. Permezz tal-avukati tagħha, il-familja Paċ qalet li hi ma riditx vendetta u ridet biss illi ssir ġustizzja u mhux inġustizzja. Dan kollu intqal fl-isfond ta' sentenza tal-qorti li bosta irreaġixxew u ħafna ma niżlitilhom xejn tajjeb illi żewġ periti weħlu xogħol komunitarju u multa ta' €1000. Floti tas-sentenza tiegħu il-Maġistrat Dr. Joseph Mifsud sab li l-perit Rodrik Camilleri ħati tal-akkużi kollha mresqa kontrih fosthom anki illi bit-traskuraġni ikkaġuna ħsara fil-proprjetà tal-istess vittma kif ukoll fit-tliet proprjetajiet oħra. Camilleri ta' 37 sena mir-Rabat ġie ordnat jagħmel xogħol bla ħlas fil-komunità għal 480 siegħa u ġie mmultat €10,000. Il-perit Anthony Manġon ta' 73 sena mill-Gżira nstab ħati ta' żewġ akkużi fosthom taqtil involontarju u ġie ordnat jagħmel xogħol bla ħlas fil-komunità għal 400 siegħa. Il-qorti ordnatlu wkoll iħallas multa ta' €8,000. Iż-żewġ persuni misjuba ħati ġew ordnati wkoll iħallsu l-ispejjeż tal-qorti bejniethom li ammontaw għal kważi €19,300. Fis-sentenza issemma wkoll illi diġà sar ftehim mal-parti ċivili dwar ħlas ta' danni. Fuq dan il-każ hemm żewġ akkużati oħra, Ludwig Dimek ta' 38 sena minn Ħażebbuġ illi kien il-kuntrattur u Nikolas Spiteri ta' 43 sena mill-imqabba li kienet jaħdem fis-sit illi fih seħħ il-każ. Dawn it-tnejn mistennija jgħaddu ġuri. Intant il-qorti wkoll ma ħassitx li għandha tiskwalifika liż-żewġ periti mill-liċenzji tagħhom bħala periti. Fuq dan ikkummentat il-Kamra tal-Periti illi ħarġet stqarrija. Fil-fatt qalet illi hi mhix xi klabb jew assoċjazzjoni li fiha tista' tkeċċi xi membri tagħha. Saħqet li hija regolata bil-liġi u għalhekk ma tistax tieħu passi ulterjuri fil-konfront taż-żewġ periti misjuba ħatja. Rimarkat illi l-passi kollha ttieħdu mill-qorti.